Il-Kunsill Lokali tal-Ħamrun ħadem biex jinbena parkeġġ fi triq id-Duka ta' Edinburgh mingħajr ma mpona piżijiet fuq ir-residenti għaliex ħadem mal-privat biex jagħti nifs kemm lir-residenti kif ukoll il-komunità kummerċjali f'din il-lokalità. Għajra d-devoluzzjoni tal-art u 83,000 euro mill-fond tal-MEPA, il-Kunsill ma kellux finanzjamenti oħra. Permezz ta' Private-Public Partnership mal-kumpanija Parkwell, il-Kunsill Lokali tal-Ħamrun irnexxielu jibni dan il-parkeġġ b'investiment ta' €1,200,000 euro. F'konferenza tal-aħbarijiet il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li l-parkeġġ kien żvilupp sostenibbli meħtieġ, identifikat mir-residenti Ħamruniżi stess fi studju li sar fi 3 lokalitajiet. Qal li l-Kunsill Lokali tal-Ħamrun b'maġġoranza Laburista se jaħdem biex ikun hemm riġenerazzjoni fi Triq San Giuseppe b'ħidma mal-Gvern ċentrali u Transport Malta. Joseph Muscat qal li f'każ li l-Kunsill Lokali ma jingħatax widen, gvern ġdid se jkun qed jieħu bis-serjetà dan il-proġett mingħajr ma jitfa' piżijiet fuq iċ-ċittadini waqt li joħloq ix-xogħol. Gvern ġdid irid jara li l-Ħamrun jibqa' ċentru kummerċjali. Is-Sindku tal-Ħamrun Vince Bonello qal li dan il-karpar kbir 5 solari li se jkun inawgurat fil-ġimgħat li ġejjin u li se jkun jesa' aktar minn 160 vettura se jkun mammar ukoll b'faċilitajiet għal persuni b'diżabilità. Il-benefiċċji ħajkun ta' ħafna għar-residenti għaliex qed ngħid hekk. Għax hawnhekk il-Ħamrun dal-aħħar tant it-traffic żdied u l-entitajiet kommerċjali kibru wkoll hawnhekk li kienu kun ta' ostakolu għal-residenti li kulħadd sejjer jipparkja qudiemhom u ma jipparkjax ra permezz hekk se naqsu li residenti jkollhom tal-ikkonvenjent. Min-naħa tiegħu Joseph Muscat qal li l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali qed isiru fi sfond surreali minħabba l-inċertezza li teżisti u l-kriżi politika li jinsab fiha l-Gvern. Madankollu fil-waqt li l-Gvern ta' Lorenz Gonzi qed jibqa' jiggranfa mal-poter, il-Partit Laburista se jibqa' viċin in-nies li jibqgħu priorità għall-Partit Laburista. Ma' One News, residenti tkellmu dwar il-ħidma li saret mill-Kunsill Lokali tal-Ħamrun fl-aħħar leġislatura. Louis Kutajjer u Giusy Azzoppardi ilhom iktar minn 60 sena jgħixu f'din il-lokalità. Dil-aħħar leġislatura l-Kunsill tal-Ħamrun ħadem ħafna. Ħadem biex ta' ħafna xogħol li l-Ħamruniżi kienu ilhom jitolbu. Kunsill ħabrieki għax kif qed taraw bajnejkom hawnhekk minn ma nafx x'kelma sa naqbad nuża u x-erja ta' diżastru għax hawn kien suq mitluq tajjeb u ġie trasformat kif qed taraw f'parking area u f'dal-blok binja. Il-lokalità tal-Ħamrun hija waħda mill-lokalitajiet fejn se ssir elezzjoni tal-Kunsill Lokali fl-10 ta' Marzu li ġej.